Il-parti l-kbira tal-bini pubbliku f'Għawdex huwa mammar b'faċilitajiet ta' enerġija rinnovabbli, u għaldaqstant tagħmlu inqas dipendenti fuq sorsi konvenzjonali ta' enerġija. Dan grazzi għal proġett ta' installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi fuq binjiet pubbliċi amministrati mill-Ministeru għal Għawdex. Binjiet pubbliċi għawċin li fihom twaħħlu l-pannelli huma l-Government Experimental Farm fix-Xewkija, il-Cold Stores, l-NGO Center, l-Uffiċini tal-Lens u tar-Reġistru Pubbliku, il-Pitkalija, it-taqsima tal-manifattura u s-servizzi, iċ-ċentru amministrattiv, il-biċċerija u l-kumpless sportiv. Xogħlijiet li tlestew kollha ħlief fil-kumpless sportiv li x-xogħol fih se jitlesta f'qasir żmien. B'hekk il-Ministeru għal Għawdex żied il-kapaċità tiegħu ta' enerġija rinnovabbli b'mod li jitnaqqsu l-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju bi 370 tunnellata fis-sena. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo tenna li dan il-proġett jgħin biex jintlaħqu l-miri tal-Gvern li sal-2020 10% tal-elettriku kkunsmat ikun iġġenerat minn sorsi rinnovabbli, kif ukoll saħħaħ il-kunċett ta' Għawdex bħala gżira ekoloġika. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej Ian Borg spjega kif l-ispiża totali tal-proġett kienet tammonta għal iktar minn 450,000 euro, li minnhom madwar 123,000 kienu finanzjati mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Tenna li fil-programm finanzjarju ġdid il-konservazzjoni tal-enerġija mistennija terġa' tkun priorità.